Il-menti ta' 12 sena dwar l-istat diżastruż li tinsab fiha triq il-wied f'Ħalbalzan. Din it-triq li ta' taħt il-Gvern ċentrali hija ta' periklu mhux biss għas-sewwieqa iżda anke għal min ikun qed jimxi fuq il-bankini. It-triq hija meqjusa bħala arterjali li minnha jgħaddi volum kbir ta' traffiku u mal-ewwel ħalba xita li tagħmel it-triq tispiċċa marqa. Minkejja li fl-2008 Transport Malta rrikonoxxiet li t-triq hija responsabbiltà tagħha, baqa' ma sar xejn, xi ħaġa li jurtat lir-residenti kif ukoll lill-kunsilliera bil-kunsillier Desmond Zammit Marmara, l-unika kunsillier Laburista f'dan il-kunsill, iressaq mozzjoni li kienet aċċettata mill-bqija tal-membri. Il-mozzjoni li ppreżentajt hija biex issir pressjoni fuq il-Gvern Nazzjonalista biex jieħu azzjoni. U l-kunsilliera l-oħra tal-Partit Nazzjonalista nieħu gost ngħid aċċettaw il-fatt li din hija xi ħaġa li hija meħtieġa u hemm bżonn issir. Is-sindku tal-lokal John Zammit Montebello qed jinsisti li t-triq trid terġa' tinbena mill-ġdid biex ir-residenti ma jkomplux jiffaċċjaw is-sitwazzjoni preżenti. L-allokazzjoni mill-Gvern ċentrali lill kunsill Lokali ta' Ħalbalzan għal din is-sena kienet 250,000 euro, kwart ta' dak li hemm bżonn biex it-triq terġa' tinbena b'somma li tlaħħaq il-1,000,000 euro.